Hekk kif l-ewwel raġġi tax-xemx tas-sajf 2017 feġġew, il-kurutur ċentrali tat-tempju megalitiku tal-Imnajdra kien ikkaratterizzat minn dawl debien li għalih attendew bosta u ssaħħru b'dan il-fenomenu. Dan il-fenomenu magħruf bħala is-solstizju tas-sajf der il-ġimgħa filgħodu kienu mhux biss il-Maltin li attendew għalih iżda anki ħafna turisti. Għalkemm mhux magħruf b'ċertezza jekk dawn l-orjentazzjonijiet inbnewx b'intenzjoni, il-fatt jibqa' li tant huma sistematiċi li huwa pjuttost probabbli li aktar minn 5000 sena ilu dawn it-tempji nbnew b'tali mod li bir-raġġi tax-xemx jiġu osservati il-bidu tal-istaġuni. F'soċjetajiet preistoriċi agrikoli, l-osservazzjoni tal-movimenti tal-istilel, il-qamar u x-xemx setgħu kienu relatati mat-tibdil tal-istaġuni u ma' żmien ta' żrieħ u l-ħsad tal-ħxejjex. Tispjega Heritage Malta li se terġa' tilqa' n-nies daqshekk kmieni biex jaraw dan il-fenomenu fil-jum tas-Sibt. Heritage Malta qalet li l-pubbliku jista' jagħżel li jsegwi s-solstizju tas-sajf fit-tempji ta' Ħaġarqim jew tal-Imnajdra. Wara dan il-fenomenu, il-viżitaturi jistgħu jgawdu żjara bi gwida fiċ-ċentru tal-viżitaturi fosthom spettaklu 4D. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.